Kif intom? Bħalissa qegħdin ngħixu fi żmien li fih ma nistgħux niltaqgħu. Għalhekk ħsibna biex niltaqgħu magħkom permezz tal-liturġija tal-ħadd kif ukoll permezz tat-talb tagħna. Għalhekk nistidnukom biex flimkien naqsmu dan il-ħsieb illi l-Knisja tagħtina fir-raba' ħadd tar-Randan. F'dan il-ħadd il-Knisja tistedinna biex nifirħu għaliex qudiemna jidher Ġesu bħala d-dawl tal-ħajja tagħna. Ġesu li fil-Vanġelu ser jiltaqa' mar-raġel qama minn twelidu u jagħtih id-dawl. Aħna lkoll napprezzaw id-dawl, aħna lkoll irridu li fil-ħajja tagħna ikollna id-dawl. F'dan iż-żmien illi aħna imbedin fiżikament minn xulxin, ejjew inħallu lil Ġesu jkompli jkun id-dawl tal-ħajja tagħna. Inkomplu nsibu fih it-tama, il-kuraġġ fejn f'Ġesu inkomplu naraw lil xulxin mill-lenti ta' Alla quddiem l-imħabba u l-ħniena tiegħu. Nistidnukom biex inkomplu naraw lil Ġesu bħala d-dawl tal-ħajja tagħna. Nistidnukom ukoll biex nitolbu lil Ġesu għalina anke f'dan iż-żmien partikulari li qegħdin ngħixu fil-ħajja tagħna. Nitolbu ħalli bil-viċinanza tagħna ma' Ġesu inkomplu ndawru lil xulxin u nitolbu ħalli l-Mulej bis-saħħa tal-Ispiritu Santu idawwal lil dawk li qegħdin itejbu l-ħajja tagħna anke quddiem il-fejqan illi aħna lkoll qegħdin nitolbu. Nissuġġerixxu wkoll li nsibu mument flimkien bħala familja biex niċċelebraw dan il-ħadd fost ir-Randan billi nużaw anke riżorsi li nistgħu nsibu anke fil-avviżi li qegħdin nibagħtu fuq il-websites li anke lajkos.org li hemm fiha il-ħajja ta' kuljum. Hemm ukoll riżorsi oħrajn anke tfal, websites apposta li nistgħu nħolqu xi ħaġa żgħira flimkien li nqazzu l-jum tal-ħadd. Insibu wkoll momenti biex ngawdu l-familja u wkoll naħsbu f'dawk li jgħixu waħedhom billi nċemplu li xi ħadd li nafu li jgħix waħdu jew niltaqgħu fuq Messenger biex nitolbu flimkien huma mezzi kif nistgħu nkunu knisja id-dar. Mhux fiżikament hawnhekk fil-Knisja tal-Ġebel, imma nkunu knisja bħala komunità nisranija. Stay safe u sallunna għal kulħadd.